L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Erf. Missier, il-providenza tiegħek tmexxih għax int ftaħt triq fil-baħar ukoll u mogħdija bla periklu qalb l-imwieġ. Hekk turi li inti tista' teħles minn kull tiġrif biex ukoll min ma jifhimx jista' jbaħħar. Int ma tridx li Emil l-Erf ikun għal xejn. Għalhekk il-bnedmin jafdaw ħajjithom fuq għoda dgħajfa u jaqsmu qawwin u sħaħ imwieġ kbar fuq ċatra. Hekk ukoll meta kienu qegħdin jinqerdu l-ġiganti l-kbar fuq dgħajsa skansat it-tama tad-dinja u mmexxija minn idejk ħalliet lid-dinja żerrija ta' nisel ġdid. Imbierka l-għoda li biha jsir il-ġid. Il-kelma tal-Mulej. San responsorjali. Ħajroddu ħar lil-Mulej għal tjubitu. Ħajroddu ħar lil-Mulej għal tjubitu għall-ġbiet tiegħu mal-bnedmin u joffrulu sagrifiċċji ta' rattil ħajr u jxandru l-emejjel tiegħu bana ferrieħi. Ħajroddu ħajr lil-Mulej għal tjubitu. Dawk li jbaħru fuq l-iċfna u jinnegozjaw fuq l-ibħra bla tarf raw l-opri tal-Mulej u l-ġbiet tiegħu fqieħ il-baħar. Ħajroddu ħajr lil-Mulej għal tjubitu. U ordna u qajjem riefnu li anqa l-imwieġ il-baħar. Olew sa smewiet u niżlu sa qieħ il-baħar. Qalbhom bdiet tferfer bil-biża'. Ħajroddu ħajr lil-Mulej għal tjubitu. Dew jitbandlu u jixxenglu bħal nies fis-sakra u s-sena tagħhom xejn ma switilhom. Għajtu lil-Mulej fl-lem tagħhom u midwejjaq tagħhom ħelishom. U bidel irriefnu f'żiffa u sikket mewġ il-baħar. Ħajroddu ħajr lil-Mulej għal tjubitu. Huma ferħu għax ibnazza u wassalhom sal-port li xtaqu. Ħajroddu ħajr lil-Mulej għal tjubitu għall-ġubiet tiegħu mal-bnedmin. Ħajroddu ħajr lil-Mulej għal tjubitu. It-tieni qari. Qari mill-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien bġirja waħda għaddejna taħt ir-rieħ ta' daqsxejn ta' gżira jisimha Kawda. Bilkemm stajna nżommu d-dgħajsa warajna u għalhekk tellawha mill-baħar. Imbagħad qabdu l-armal u rabtu l-ġifen dawra mejt biċ-ċimi. Niżlu l-qluħ għax beżgħu li ninkaljaw fuq is-sirti u hekk ħallejna il-mewġ iġorna miegħu. L-għada t-tempesta ħabtitna ħafna. Bdew iwaddbu t-tabija l-baħar u fit-tielet jum irmew it-tagħmir tal-ġifen b'idejhom stess. Għal ħafna jiem la deret xemx u lanqas kwiekeb. It-tempesta li qabditna ma kienitx ħafifa, hekk li fl-aħħar tlifna kull tama li nsalvaw. In-nies kienu ilhom ħafna ma jieħdu xi ħaġa biex jitrejqu. Pawlu waqaf nofshom u qalilhom: Ħbieb, kien imiskom smajtu minni u ma tlaqtux minn Kreta. Kontu teħilsu minn din il-ħsara u dan it-telf. Immissa inwissikom biex tagħmlu l-qalb għax ħadd minnkom mhu se jitlef ħajtu. Il-ġifen biss jintilef. Għax dal-lejl derli anġlu ta' dak Alla li tiegħu jiena u li lilu nqim u qalli: Tibżax, Pawlu, jeħtieġ li inti tidher quddiem Ċesari. Ara, Alla tak il-grazzja li dawk kollha li qegħdin jivvjaġġaw miegħek isalvaw. Mela qawwu qalbkom ħbieb. Jiena nemmen f'Alla li jekk isir
Sewa sew kif ħabbarli. Jeħtieġ iżda li naħbtu ma' gżira. Meta wasal l-14 il-lejl, konna ninsabu mitfuwejn l-hawn u l-hemm fil-baħar ta' Adria. Għal-ħabta ta' nofs il-lejl, il-baħrin ħassew li konna resqin qrib xi art. Skandaljaw il-fond tal-baħar u sabu 20 qama. Imxejna ftit ieħor il-qoddim, reġgħu skandaljaw u sabu 15. Huma beżgħu li x'imkien konna se naħbtu ma' xi skoll u għalhekk niżlu 4 ankri mill-poppa. Ix-xewqa tagħhom kienet li ma jdumx ma jisbaħ. Il-baħrin bdew ifittxu li jaħarbu mill-ġifen u niżlu dajsa l-baħar bħalli kieku biex idendlu xi ankri mill-prua. Iżda Pawlu qal liċ-ċenturjun u lis-soldati: jekk dawn ma jibqgħux fuq il-ġifen, intom ma tistgħux issalvaw. Imbagħad is-soldati għaġtu l-ħbula tad-dajsa u ħallewha tmur għall-rieħa. Meta sar il-ħin biex jisbaħ, Pawlu qabad jagħmel il-qalb lil kulħadd biex jittrejqu b'xi ħaġa u qalilhom: issa ġajlkom 14 ġurnata tistennew sajmin u ma dduqu xejn. Għalhekk għamlu l-qalb u trejqu b'xi ħaġa tal-ikel. Dan jiswilkom għal saħħitkom, għax ħadd minnkom mhu se jitlef xara waħda minn rasu. Kif qal dan, qabad il-ħobs, ratt il-ħar lill-Alla quddiem kulħadd, qasam u beda jiekol. Imbagħad kulħadd għamel il-qalb u ħadu xi ħaġa tal-ikel huma wkoll. Konna b'kollox 246 ruħ fuq il-ġifen. Wara li xebgħu bdew iħeffu il-ġifen u jwadbu l-qamħ il-baħar. X'in imbagħad sebaħ, l-art ma rfuhiex, lemħu biss bajja b'xi xtajta fiha u qatawha li jekk jistgħu jitfgħu il-ġifen fuqha. Irħew l-ankri u telquhom il-baħar u ħallew ukoll l-irbit ta' tmun. Imbagħad tellgħu il-qala żgħir ta' quddiem għar-rieħ u rħewla lejn ix-xtajta. Iżda ħbatna ma' sikka bejn żewġ kurrenti u l-baħrin waħħlu l-ġifen fuqha. Il-prua baqgħet imwaħħla sew fil-post u ma tħarkitx iżjed, imma l-poppa bdiet titfarrak bil-qilla tal-mewġ. Is-soldati jridu kieku joqtlu l-priġunieri li ma jmurx jaħrab xi ħadd minnhom bil-hawn. Iżda ċ-ċenturjun li ried isalva l-Pawlu ma ħallix il-ħsieb tagħhom isseħħ. Lil dawk li kienu jafu jgħumu, ordnalhom jintefgħu huma l-ewwel il-baħar u jmorru l-art. Lill-oħrajn ordnalhom jilħqu x-xatt, min fuq twavel u min fuq bċejjeċ imkisra tal-ġifen. U għalhekk kulħadd qabad l-art qawwi u sħiħ. Meta ħlisna mill-għarqa, sirna nafu li l-gżira kien jisimha Malta. In-nies tagħha ġibu ruħhom magħna bi ħlewwa li ma bħala. Laqgħuna tajjeb lilna l-koll u qabdulna ħuġġieġa għax kienet bdiet nieżla x-xita u kien il-bart. Meta Pawlu qabad qabda tskuk niexfa u tefaħħom fin-nar, fit-skuk kien hemm lifa li malli ħasset isħana ħarġet u qabdet ma Pawlu. In-nies tal-gżira kif raw il-lifa mdendla ma' Pawlu dew jgħidu wieħed il-ieħor: dan ir-raġel żgur xi qattil, għax għadd li ħelisa mill-baħar il-ġustizzja ma ħallitux jgħix. Immu farfar il-lifa ġon nar u ma ġralu xejn. Huma stennew li se jarawh jintefaħ jew jaqa' u jmut f'daqqa. Wara li dawn jistennew ħafna u raw li ma ġralu ebda deni, bidlu l-ħsieb u bdew jgħidu li kien xi Alla. F'dawk l-inħawi kien hemm l-oqsma tal-prinċep tal-gżira li kien jismu Publiu
Dan laqana u bil-qalb kollha żamna għandu 3 ijiem. Missier Publiu inserta mixħut marit bid-deni u bid-dissenterija. Pawlu daħal ħdeħ, għamel talba, jiet idejh fuqu u fejqu. Wara dan imbagħad bdew ukoll jersqu għandu l-morda l-oħra tal-gżira u fejjaqhom. U rewna ġieħ kbir u meta ġejna biex nitilqu qabbew fuq il-ġifen kull ma konna neħtieġu. Il-kelma tal-Mulej. Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil-11: Morru fid-dinja kollha, x'għandru l-Evanġelju lil ħolqien kollu. Min jemmen u jitgħammed isalva. Iżda min ma jemminx ikun ikkundannat. U dawn huma s-sinjali li jsieħbu lil dawk li jemmnu. F'ismi jkeċċu x-xaten, jitkellmu bil-sna ġodda, jaqbdu s-sriep b'idejhom u jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt ma jagħmlilhomx ħsara. Jqegħdu jdejhom fuq il-morda u dawn ifiequ. U hekk il-Mulej Ġesu wara li kellimhom kien imtella fis-sema u qagħad in-naħa tal-lemin ta' Alla. Huma mbagħad marru jippritkaw kullimkien. Il-Mulej kien jaħdem magħhom u jwettaq il-kelma bil-mirakli li kienu jsiru magħha. Il-kelma tal-Mulej.